Determinati l-inkomplu nibnu l-politika n-nis. ija din l-istqarrija li tana l-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek fit mim ġurnata impenjattiva fermi li kellu fi fejn is-soktaw is serje tal-aqati li għeti kull ġima f'lokalitajiet differenti, fejn din il-ġima kien imiss li Bernard Grek jiltaqa ma siġiwin ma diversi jaqdiet u ma sidin ta' stabilimenti li operaw minn dan il-lokal. Għawn Bernard Grek reġa appella l nies biex mal-Partit Nazjonalista għal-protesta ta' il li ġej wara l-qorti kundannat b'saħħa d-dil skandalus tal-isptarijiet. Il-protesta tal ħat se tibda fit-3 ta' un-nofs ta' wara nofs minn uddim Kastilja. Bla dubju, ġurnata bħal din, fisser li ikonna l-opportunita' nkomplu nibnu l-politika ma' n-nies, l-politika ta' n-nies għalli fl laħar mill ħar u ma' n-nies li komplu perawna biex naħdmu għalli konna politika aħjar, għalli inti teix aħjar. Fis-ġiwi Bernard Gregg żar diversi negozji ħwienet u stabilimenti tal-ikel kif ukoll laqdit varji u intraprizi fosthom il-Limestone Heritage. Wara il kap tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll id-dar tal-Providenza li hija istituzzjoni li il-ġurnata saret marbuta ma' din il-lokalità. Illum kien ta' pjaċir għalina li fid-dar tal-Providenza nilqgħu il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Dr. Bernard Gregg fejn spjegajnielu l-ħidma tagħna il-ħidma tagħna li noffru servizzi residenziali lil 115 persuna b'diżabilità mhux biss hawnhekk fis-siġiewi u anke fid-djar fil-komunità. U l-hemmhekk li nkomplu nħarsu. Xewqa' tagħni li niftħu iktar djar fil-komunità ħalli dak kollha li għandhom bżonn servizzi residenziali ikunu motija dan is-servizz. Wat iżjara fis sġiewi Bernard Grek kellu anke l-opportunità jżur l istalil ta' RMJ Horse Rescue xoħlna u għalli neħdu xsib zbim għalli jkun ulterati mill-korsa u li jinġabru mill-għalli il welfara fara xikun kasta xolna bizik li huwa illi neħdu u l hom. Allora, l-bżonni t-tana dejjem ikunu volontira biex jajnuna namlu dan. U fondi, u fondi dejjem ikonna bżon, l li biex t-għossi bizwimel u għagbar. Intan ta' ktar tart matul il-jum Bernard Gregg zaru koll il-qalba ta' s u t-kellem man nis il-li kinnem miġbura fil-pjazza. Dan apparti li zar diversi hwiena oħra li jem f'dan il-lokal. Għaldin iżjara fis sġiewi il-kap tal-partit Nazzjonalista kien min numru ta' deputati u fil-liri lokali kif kol-membri tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazjonalista fis-Siġġiewi.